kemm hawn nies maħmuġin. Għax miżbla. X'mintna. Naqa. Kullhom kien fliex kien. Naqa n-nies xjarmu. Anke żraben ramew in-nies. Liset. Zaq ramew. Kollox. Ramew. Rafawni għaw, issa murajdilom li n-nqalal kollox wadbuni għaw. Kollox n-nqala, jimmaġ għistafawni. Minn xiex tinqala. Jien mux kollox kapaċi. Minn xie bitċa trabil, ma tinqalax ta' fej xaħat. Kaċċa ninsu rabbi l-għaj kollox. Laqqas biex tanne ma tinqala. Laqqas biex nannu. Għax għalu l-nies. Aħseb, għalu li, ju. Li mi tixtaj pallana. Jina l-verità, najta ma nikdibx. Mela, ħanamlu bħassoltu, ħannu rikkem jinteba għal-affarijiet. Doq li ġoni. Għarret nirrispondik, ejjen? Għamel li trid. Garfex neġ, u rispondi kem trid. Daqsek. Garfex jireġ. Għallu l-lek laqqasin tajjeb, għal biex nanni erbanijiet. ġew kun naf li jinkapaċi namel ħafna affarijiet. Jillaqwa sajjid ta' Malta, ir-rabbi l-bejjem u t-tjur, laqwa nassab l-aħjar bidwi u anki laqwa kaċċatur. Din is-saffentajta. Mhix tajja bil-bambus. Kont tibtilek jien. Kull meta għal-gemi minn noħroġ, sakemm jisbaħ noqtol 60. U anki darba b'eta waħda, waqajt 180, ma jfalli li l-ebda skartoċ. Kem tiflaħ tikdeb bamboċ. Fl-insejb ġieli b'qalba waħda, jiena qbad 60 gardel, mezz bunsun u 50 ekra, 45 apparel, għasafar naqbad bla doċ. Kem tiflaħ tikdeb bamboċ. Anki assajt ġew mawx bħali, batqarni ta' olja solar. U anki kull vopali naqbad, kun fi aktar minn antar, ġili fid-dajsa ma toqoċ. Kem tiflaħ tikdeb bamboċ. Fir-raba' itta domandi, waħda dizen wizintej, il-kabuċċi tant kibrit li, kolli naqlaħħa bil-krej, u daqsa kiber il-qaqoċ. Kem tiflaħ tikdeb bamboċ. Toqlu, ħajfinta għid boħra. Bemmej. Għallejna minnek. Għandi serduk fih daqs ħamara, daqs zimel fih id-dundjan. Il-popriji meta jittajru, kun fihom daqs ajruplan, u kull mantijom araboċ. U kem tiflaħ tikdeb bamboċ. Għal-bejjem maw xieħor bħali, jien għandi laqwa muntun. Fil-ħodu jaxlebt minn tiglalen, flaxija 20 gallu, trid teħilbu fil-ħin blalloċ. U kem tiflaħ tikdeb bamboċ. Kif id-daqqom jawda? Xej memmen. Inti lejlek semmew ġowi,
semmew kek ma nafx għalfejn, u jimisom semmew Tomaso, għal San Tomaso ma temmem xej, temminni u ma temminnix, minnek ma jimpurtanix, ħaġa insejt insemmilek, li għandi budbot jiġbaħlilek. U ma t-ixtajt, għara tikdib li xistawtajt li għet id-doq ma Bob Dylan u ma John Lennon. Daqsum kapoċi ma meżem u mek doġon saliba, u li ħor Fredo l-Irish, vjad mill-belt il-ġdijda. Għandi pjaċir li sed nafek. Fredo l-Irish dak. U don, l-lum serta fondaw. Jena laqwa kantanta Malta. U jellaqwa għid-dieb. Għalli namel bħalu. Natajt il-veru, ma nix veru. Għara minix nikda, bax għatnajt li ngid-dieb, għara minix gid-dieb. Mux veru. Spiċċa l-bomboċ.